21 immigrant li għandhom bejn 18 u 37 sena inżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, filwaqt li 6 immigranti minuri ntbagħtu fiċ-ċentru Jors. Daw is-27 immigrant tresqu l-qort wara li allegatament għamlu rawwixta fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi matul il-lejl ta' bil-ħamis u l-ġimgħa li għadda. Huma kienu akkużati fost l-oħrajn li kisru l-paċi pubblika u għamlu ħsara f'proprjetà tal-gvern. Kienu biż-żewġ immigranti Sudanis ta' 23 sena u Eritrean ta' 22 sena li ġew akkużati li weġġu l-pulizija waqt din ir-rawwixta. Id-difiża mmexxija mill-avukat Martin Fenek talbet għal-ħelsien mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Ġanet Tagrixti oġġezzjonat minħabba li jekk ingħataw il-ħelsien mill-arrest jerġgħu jagħmlu aħdar. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffrat Żammit ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba l-gravità tar-reat tagħhom u dan ukoll minħabba l-fatt li jekk jerġgħu jmorru lejn ċentru detenzjoni se jkunu f'kuntatt dirett max-xhieda. L-akkużati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Intant brabta mal-istess rawwixta, Derin Bartolo ta' 30 sena minn San Pawl il-Baħar ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Bartolo tressa l-qorti wara li allegatament spara waqt xogħlu lejn immigrant. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Amadeo Skakija qalet kif ir-raġel spara minħabba li kien aggredit mill-immigrant. Intqal ukoll kif dan l-immigrant kien se jaqbeż fiż-żona privata tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Bil-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Ġanet Tagrixti oġġezzjonat din it-talba l-ħelsien mill-arrest. Il-Maġistrat Staffrat Żammit tat il-ħelsien mill-arrest lill-akkużat diversi kundizzjonijiet fosthom dik ta' depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Ma jistax jużar moħra filwaqt li jrid jiffirma fl-assa tal-qawra 3 fil-ġimgħa. Il-qorti ordnat ukoll kif l-imputat ma jistax jersaq lejn iż-żona taċ-ċentru tad-detenzjoni. Huwa wieġeb mhux ħati.